Il-grupp tal-eks kap tal-Partit Nazzjonalista Busuttil qed ikompli għaddej b'kampanji li mhumiex mixtieqa mill-istrateġija li trid timplementa tmexxija fid-dar ċentrali. Il-gazzetta Kullħadd żvelat kif hemm żewġ strateġiji differenti li qed jiġbdu naħat opposti bilan jibqa' dejjem dak li l-grupp ta' Busuttil jieħu t-tapit minn taħt saqajn il-kap attwali Delija. Il-famużi Forbidden Stories, ħafna minnhom allegazzjonijiet illi diġà ħarġu u li qed ikunu biss ripetuti, tawhom il-lok li jagħmlu dan bl-iskuża li qed jiġġieldu għal kawża ġusta. Il-gazzetta Kullħadd qalet kif fl-aħħar ġimgħat Busuttil, David Kaza, Paul Borch Olivier u Jason Azzopardi iltaqgħu kemm il-darba fil-każin Malti il-Belt Valletta. Magħhom iltaqgħu persuni oħra fosthom Manuel Delija u membri tas-suppost soċjetà ċivili. Saħansitra kien hemm drabi fejn der l-eks Prim Ministru Lawrence Gonzi anke jekk dan ma' Busuttil kien mar fuq in-net ta' parsi appoġġja tmexxija preżenti tal-istess partit. Fost id-deċiżjonijiet li ttieħdu f'dawn il-laqat kien hemm dik li nhar il-ġimgħa li għadda Busuttil u David Kaza reġgħu marru jitolbu investigazzjoni oħra mingħand maġistrat. Din id-darba dwar dak li ħareġ mill-Forbidden Stories, anke jekk id-dettalji huma bħal dawk f'rapport inkonklusiv tal-Financial Intelligence Analysis Unit l-FIAU li David Kaza diġà mar bih għand il-Maġistrat. Dawn il-manuvri jdejqu bil-kbir lil dawk li jħejju l-istrateġija fl-istamperija għax kull darba li jkun hemm sejħa l-inkjesta maġisterjali, kulħadd jiftakar fil-fatt li Delija għadu ma laqax l-isfida li jiftaħ inkjesta maġisterjali dwaru nnifsu. Dan wara l-allegazzjonijiet serji li kienet għamlet dwaru il-blogger Defni Karwana Galizja. Il-gazzetta Kullħadd qalet li l-istess ġralu fil-Parlament din il-ġimgħa kif kien kostret jitlob diskussjoni urġenti dwar il-Forbidden Stories biex jikkuntenta lil grupp tal-eks kap Busuttil. Talba li mbagħad spiċċat f'diskussjoni fin kellu joqgħod jisma' u jiġħad l-akkużi dwaru nnifsu illi fakruh fihom kelliem wieħed wara l-ieħor tan-naħa tal-Gvern.